Il-Gvern ħabbar sensiela ta' miżuri li se jittieħdu fid-Dipartiment tal-VAT billan li tiġi emendata il-liġi, waqt li spjega li l-VAT isors ta' dħul ta' kważi 600 miljun euro fis-sena, il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna qal li r-rata tal-VAT mhux ser titbiddel. Il-Gvern m'għandu l-ebda intenzjoni jew xewqa li jżid ir-rata tal-VAT, m'għandux bżonn. Aħna li rridu huwa l-ekonomija tikber. U dana fil-fatt diġà qegħdin ninnotawh. Ġifieri minn Marzu law il-konsum mill-istatistika qed jgħidulna li beda jiżdied. Il-Ministru tal-Finanzi jgħid li dawn il-miżuri se jgarantixxu li dħul tal-pajjiż isir b'ġustizzja u fejn hemm bżonn jimxi bit tal-ħadid ma' min jabbuża mill-liġi. Is-servizzi tal-Gvern li kulħadd jistenna minnhom ma jistgħux jiġu offruti jekk ma jkollux is-sors kostanti tal-Gvern. Fil-ġimgħat li ġejjin fil-Parlament se jitressaq tibdil fil-liġi sabiex ikun hemm tnaqqis fir-rata tal-imax minn 9% għal bejn 6 u 6.5%. Barra minn hekk ħabbar li se tingħalaq l-iskema tal-2012 biex jinqataw il-flus tal-imax u tal-multi blura. Miżura oħra li ġiet evalwata il-capping fuq il-multi għal dawk li jirreġistraw tard għal VAT u bdil fis-sistema ta' kif jitħallsu l-pagamenti. Il-ħlasijiet li ċittadini jagħmel imorru anke jekk ikollu xjati għall-passat imorru fuq it-taxxa li għandu jagħti lill-Gvern. U mbagħad wara jinqataw l-imaxijat u l-multi. Il-Ministru Edward Scicluna ħabbar ukoll il-pina ta' 15 euro kuljum fuq każijiet fil-qorti se titneħħa. Dawn huma miżuri biss biex jaġevolaw xi ftit il-dawk li nqabdu fil-morsa fis-sistema. Imma sanħallu id-deterrent hemmhekk. Ma nistgħux nilagħbu mas-sistema tal-VAT għax bħalma bdejtat din hija sors importanti għall-Gvern u jrid jimmassimizza kif titlob il-liġi. Waqt iż-żjara li l-Ministru għamel fid-Dipartiment tal-VAT kien hemm preżenti l-Kummissarju tat-Taxxi Interni Martin Gerti u d-Direttur Ġenerali tal-VAT Charles Vella.